Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, illum magħna wkoll ġanna l-Vince Carbot il-buku u miegħu ħanisimgħu xi recordings li hu sess bħala għannejja għamel ma' sħabu l-għannejja u nikkummentaw ftit fuqhom. Vince, għadik merba, din is-silta ħanisimgħu illum. L-ewwel ħaġa min għandek janni miegħek u fejn? Dejja minni tal-boċċi żejtu u ħajanni miegħi Karmnu l-Baħri. Sewa. Hemm ġewwa Taraħal ġdejt ma' Sulvana Bela, tifel ta' Fredu. U hemm Fredu Landjan mal-artist iż-Żebbuġi. Sewa, qegħdin sitta mela? Qegħdin sitta. Tajjeb. Mela ħi ħaġa ħanisimgħu ftit, ħalli ma nikkummentaw ftit fuqha u għaddi daqsxejn tal-ħin. Nistgħu nibdew mela.
hemmhekk konna waqfu ftit dik iż-żgħira nkomplu għall-programmi u tibżax, imma nitkellmu ftit jiena Vince fuq dal-programm dana inserta kelkom serata tajba ħafna hawnhekk u qegħdin sittannejju ġveru. Ħalli ngħidu għax waħda min qed idoqilkom. Kien idoqilna Fredu l-fra. Ġifieri kien ġie mill-ospitali u ġveru. Ejwa, rebeħ it-tazzi kien kollha duk. Kien baxi sitta. U allura inti pereżempju ma' Kamru l-Baħri qed titkellmu fuq it-tazzi. Fuq it-tazzi għax bda jiftaħar bihom hekk ħaġa l-ħelew ta' xrebeħ tnej. U fil-waqt li l-Indjana titkellem mal-artist u ġveru. Mal-artist. Titkellmu fuq il-San Filip u l-Var u hekk. U bat għandna l-ġew ta' ħaġġid. Gurjottina dawk. Gurjottina sewa. Mhux propjament xi jgħidu bil-gurjottina, xi jgħidu ġifieri li intom taqtaw deċiżjoni bħala għandna tajbin, bħala żwieten ġifieri. Xi jgħidlu eżatt? Kif taqbad tajt, Ġorġ? Rajt għandna qagħdejn jiena, xi gurjottina. Hija qawwija. Fisser ħafna affarijiet. Tajjeb. Imma insomma, ma bħala hekk, bħala kif imbiltu hemmhekk veru kontu qegħdin tajjeb, Sitta kulħadd ikomplu wieħed mal ieħor. U twieġbu xulxin u kien hemm każijiet fejn kontu qegħdin ukoll taqsmu malma tafu xi aspett mis-suġġett ma' xulxin. Aħna ikollu nieqfu għax il-ħin reġa' qafas kontrina, imma nistidinkom għal-programm il-ġimgħa d-dieħla nisimgħu ftit li baqa' minn din il-serata tagħna għax hija interessanti ħafna u kellha inkomplu fejn ħalejna ma' Vince Karabot il-Buku. Nirringrazzjaw. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.